One Use illum żar fabbrika prominenti f'Għawdex li tipproċessa t-tadam li wara imbagħad jitgawda kemm il-pubbliku Malti u anki il-bogħod minn xtutna. L-ewwel pass wara tħawwil fl-Erieqi, it-tadam jinqata' u jinġabar f'erba' ċentri, 3 f'Malta u 1 f'Għawdex. Il-bdiewa iwasslu t-tadam f'kaxxi apposta li kull waħda tkun tiżen ma' 300 kilogramma. Kull kaxxa tkun innumerata biex il-produtturi ikunu jafu saħansitra mill-liema qalqa tkun ġiet it-tadama. It-tadam imbagħad jibda jinħasel u dan isir fi 3 stadji. Fi żmien 24 siegħa it-tadama tiġi proċessata u titpoġġa l-konsumatur f'bottijiet fl-ixken tal-ħġieġ jew plastik apposta. Biex il-produtturi jiggarantixxu li t-tadam jittieħed kollu, għandhom impjant li jippakkja l-konċentrat tat-tadam taħt kundizzjoni aseptic li jgħin biex jelimina kull riskju ta' kontaminazzjoni. Dan il-konċentrat jintuża biex imbagħad jiġi esportat bħala ketchup barra minn xtutna. Biex il-produtturi jserħu rashom li l-proċess miexi skont standard stabbiliti mill-Ewropa, il-makkinarju li huwa teknoloġikament avvanzat biex jirrikkordja wkoll il-parametri kollha. It-tadam wara li jinħasel jiġi mfarrak imbagħad it-temperatura tiġi mollija l fuq minn 95 grad. Wara jgħaddi minn eriebel biex titneħħa l-qoxra u z-żerriegħa. Il-meraq imbagħad jibqa' jinżamm f'post apposta bl-arja. Biex it-tadama żgur ma tinħeliex, il-qoxra u z-żerriegħa ma jintremewx imma jingħataw b'xejn lir-raħħala biex jagħtuhom lil-bejjen normalment lill-majjali. Wara, il-meraq jintefa' ġo borom tat-taħlit fejn jiżdiedu wkoll l-ingredjenti magħhom bħal zokkor, tewm u melħ wara jissajru fl-impjant bl-arja. Fil-laboratorju jinġibu kampjuni mill-linji tal-produzzjoni kull kwarta fejn isiru testijiet u dan isir sabiex wieħed ikun ċert li l-makkinarju ikun qed jaħdem kif suppost. Dawn jinkludu testijiet tat-toma u d-dera, l-aċidità tal-prodott u l-pis li hemm fil-kontenituri fost oħrajn. Il-pass li jmiss ikun il-mili tal-prodott dan jibda l-ewwel billi l-bottijiet jiġu stimjati minn ġewwa u mnatfa. Wara jibdew jimtlew u mbagħad jitpoġġa lagħtu biex il-bott jingħalaq. Wara li l-bott jiġi siġillat tiġi stampata id-data sakemm il-prodott jibqa' tajjeb u l-kodiċi tan-numri li jindikaw minn fejn it-tadama tkun inqatet. Tkellimna ma' John Magro, direttur maniġerjali ta' din il-kumpanija, fejn qalilna x'inhu s-sem tal-bidwi Malti f'dan l-istaġun sajfi fil-produzzjoni tat-tadam. Materja prima bħalissa tagħna hija t-tadama friska. Fil-fatt bħalissa għandna madwar 220 bidwi f'Malta u f'Għawdex li qegħdin jaqtaw it-tadam biex ikun nistgħu nipproċessawh fi żmien 24 siegħa minn xejn jinqata'. Din l-industrija tal-għasir tat-tadam tagħti xogħol lil madwar 500 ruħ bejn bdiewa u ħaddiema li jaħdmu fil-fabbriki. Kif ukoll il-ħaddiema oħrajn li jaħdmu bħal salesmen, bħal nies li jfornuna l-kartun, il-labels u affarijiet oħrajn. L-industrija kollha kemm hi tiġġenera madwar 16 miljun euro fis-sena u minnhom 3 miljuni u nofs jiġu wkoll esportati. U wara dil-ħidma kollha fil-proċess tat-tadama Maltija ikun jonqos biss il-konsumatur Malti u dak barrani li f'disħana qawwija igawdu biċċa ħobs biż-żejt u t-tadam.